Żorna diversi lokalitajiet biex nistaqsu lin-nies jafux x'inhu tawwiċ lil sin. Nistgħu ngħidu li l-maġġoranza tan-nies jekk mhux kollha ma kinux jafu x'inhu tawwiċ lil sin. Le ma nafx sa. Ma nafx ta. Nafx x'inhu. Fuq kollox, inti taf x'inhu. Meta staqsejna lin-nies biex ikomplu frażi ta' tawwiċ lil sin partikolari bħal Toni tagħna ta' Nitina li tant baqgħet popolari kien hemm ħafna li kienu jafuha u li komplewha. Talli tajtu tuta tajba xi ħaġek. Talli tajtu tuta tajba. Talli tajtu tuta tajba. Kien hemm ukoll min tawwiċ lil sin fehma b'mod totalment differenti. Meta tixrob jibda tawwiċ irtienek. Irrid jilagħba tal-polejt u jitħaddet mawweġ. Rajt kontra liħor. Kien hemm ukoll li la kien jaf x'inhu tawwiċ lil sin u lanqas ma kien jaf ikompli l-frażi. Ma nafhimx. Ġifieri jekk ngħidlek Toni tagħna ta' Nitina, taf tkompliha? Le, ma nafix. Problema kbira dik għalija. Vera problema għalija dik. It-tawwiċ tal-irżim ta' x'inhu huwa kulħadd jaf x'inhu. Ġietna l-idea li nagħmlu dan il-Vox Pop wara filmat li wieħed jista' anke jarah fuq is-sit maltarightnow.com fejn jidhru residenti f'Londra u numru ta' Maltin li jgħixu f'Londra jippruvaw tawwiċ lil sin. Fil-filmat jispikkaw nies li għandhom aċċent Malti kif ukoll oħrajn li ma ddurilhomx kelma waħda bil-Malti.